Il-Ministru għall-Finanzi il-Professur Edward Scicluna spjega fil-Parlament kif il-ftehim bejn il-Gvern u l-privat fil-qasam tas-saħħa se jwassal biex il-Gvern iħallas inqas għas-Servizz li se jingħata fl-Isptar San Luqa, Karin Grech u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, dan fil-waqt li s-servizz għall-pazjenti Maltin se jibqa' b'xejn. Il-Ministru Scicluna spjega li hemm ħlasijiet li kienu ġat jintnefqu u baqgħu għaddejjin, fosthom is-salarji tat-tobba u l-infermiera, fil-waqt li mbagħad hemm dak li hu investiment. Sew fl-ewwel fażi. Kludi għax skada l-ħin diġà. Sew fl-ewwel fażi tal-dan il-kuntratt illi qed jitħallsu il-parti l-kbira tal-dan il-pagamenti huma Il-qosor Ministru għal skada l-ħin. Fuq salarji ta' tobba u nurses kif ukoll spejjeż kontrattwali u spejjeż oħra fl-Isptar. Minn barra fi illi tagħti return on capital għall-ewwel sentejn tlieta. Imma mbagħad fit-tieni fażi wkoll hija feasible għall-Gvern għaliex il-prezz tas-sodod se jħallas fuqhom sew dawk akuti, sew dawk ġerjatriċi u sew dawk ta' rehabilitation huma meta nagħmlu l-istima tagħhom inqas milli bħalissa tiġi tiswa lill-Gvern. Il-Ministru tal-Finanzi għamilha ċara wkoll li kull ħlas li jsir ikun skrutinizzat. Fil-Ministeru tas-Saħħa li huwa responsabbli il-Ministru tas-Saħħa hemm 5 kumitati li monitorjaw pass l-implementazzjoni ta' dal-proġett. Fil-Parlament Scicluna xejjen il-kritika tal-Oppożizzjoni li saru ħlasijiet mhux skont il-kuntratt. Jiġifieri, kull pagament li sar mill-Ministeru tal-Finanzi imxejna fuq meta jsir approval u sew mill-Kabinett għall-kuntratt innifsu u sew minn meta l-Monitoring Board jgħidulna iva dan huwa l-obbligu skont il-kuntratt.